Inselmulkom sinjuri u nilqawkom għal-episodju speċjali tal-Love Island. B'dispjaċir kbir Jake spiċċa barra minn dar, minn villa. U llum jkun magħna. Ejwa, biex infakrukom minnu Jake huwa dak li mal-ewwel sekonda tefajneħ fuq Kira, ma telaqaqat, diħli fit-tieħ ix-xitt u l-ispalli ta' ma għamlitx tajjeb, insomma, issa jirrakkuntanna iktar u stess. Minn xi xahad dax ħass. Waqt li qed tiġi intervistat, sinjuri, ma niddeja xejn ngħidilkom minn tnejn mill-aqwa ġurnalisti li rat Malta. Joshua u Dominka mit-Teletubi. Jiena Joshua minn Teletubi u miegħi hawnhekk għandi lil Dominka. Kemm ħelu. Kważi daqsi fik. Ġija Dominka, se flirtja, tista' tiwaqaf tiflirtja? Sorry, ma jġenninni żgħirek jien. Kollox żgħir nħobb jiena. Barra ċek tal-paga u Jake. Għal-kem inti ċkejken. Tijak żgħir jew kbir? Tijak kbir. Isma, nistaw namlu għanaqra serja dil-intervista. Perkas niprofaw ktar tard. Issa li ħriġt. Skoprejt ċibdew jgħidu n-nies fuqek għaw barra. Ifemni, skoprejt ħafna affarijiet, ifemni sissa. Skoprejt ħafna kem jgħidu l-kem jien ġenwin u onest. Dik veru. Kommenti tajbin ħafna, kienem kommenti negativi u kollu. Tipox għalu lek. Kem jien qasir. Jasra. Imma bat gostos ħafna. Imma tuħda daqseg bikbira, ti qasir fis-sens. Le, għaxej. Ekwa ta' jabdu miegħek? La, għaxej, għansi, vera nħu gost, ħanajn. Tajjeb, jiena eżempju daħħaqni ħafna dali tellaw il-bira, ma nafx rajtux. Le, ma rajtux. Mela waqt li kontu għattitanqu, tellaw ritratt tiegħek bejn Clinton, u Edward, tajjeb? U kitbu 2.5 men. Ovvijament il-half men tiġiet. 100%, Imma tiddejjaq bija l-ħagġa? Le, għaxej, ma tamilix differenza, għankun onest. La għal gustus. Eżatt. L-essenza fil-flix kien s-sare. Mux veru. Isma qalbi, ma nafx jekkux il-bigilla li bdejtu tieklu, imma dikkejra bassa, Omme, ma, men, omme, ma. U li l-ek bitwaqq naqaċċajt, kif ħassejtek? Bitwaqqanna għadċajt jem dejt nisma ħaf sormi. Għanx teċe taruħek. Kemm minn skjed. Le ma veru, aħna li kon għadin naraq mi barra. Għattajn konna, aħna. Ma ħassejtix id-dittaturik naqa ftit nuqqas ta' rispett? Ifemni, kien hemm ħafna nuqqas ta' rispett, imma jiena ma għodejx natakas li nisma' ħaf sormi. Fl-aħħar mill-aħħar eżejt nisa fuq il-ilma. Le, veru. Fil-bidu kienet qaltlek li xaj. Tara bħala xaj? Le, għax xlif ma li bdiet titannaq ma dak ma l-irġel l-oħrajn, ma bdirx tagħmel. Jien ma naħsibx li xaj, tafx naħseb illi? Għala xili. Xajżar! Meta bdiet titkellem l-ukatu li lek ma tkellmekx ma bdejx tinduna. Dejn indonija, bdiet sħana prova tal-aħħar l-ewwel mbagħad il-bqija dejt nisma' ħaf sormi bil-mħaj. Issa l-boys minna l-oħra vera ħabbewk. Mill-boys hija minn daqshekk kien hemm ħafna minn ħabni u verament. Tefawk il-barra xorta ma ħabbewk. Le, tfajlet tefawni barra. Ejwa bil-tfajlit, imma insomma, ma jkont isek il-pupu tagħhom inti fil-veru sens tal-kelma xanka ġili għadu jilabu bik. Jem dejt ovvjament pjaċir nqajmu naqra l-atmosfera, naraw x'ħanamlu praspura, ovvjament qabel ma tlaqtem ġew kelli nagħmel paj fejs l-ġengo ma marna xinix. Jena darak bħala popo għal. Grazzi sabiħa. Isma sabiħ. Wara Kira jisu ma laqtek ħadd u lejle. Le, laqtetni Kjana mbagħad għaz li kont ma Kira kien Kjana. Isma li ma kontx mhux missekbat waħda u tiġi minn tiġi laqwa l-logħba. Le, jena nkun rrit li dik it-tfajla nimxi maħħasura, minn nħafx nilab il-lob. Issa kieku kellek tallem lilna li ma tħallix fil-villa, kif nilabu l-logħba, x'huma l-affarijiet li wieħed irid jagħmel, x'par irid tina? Ifhemni li taqbad bil-Malti jekk ma kollx bok xmara. Mur fuq għajdalan kemm int mazza men. Estrin. U għabat il-flirt, jena għambat tuħroċ muħħata bil-fors. Titkun ġakbin, Titkun ġakbin. Allura għed niġwali li ma ġakbi għaw li ma ġuvni taħseb li ħajirbaħ mill-li baqa mġew. Mattias. Naħseb Mattias. Mattias isu għet jinvesti sew. Għet jinvesti fija sew daħseb daħt daħlu. Jake. Isma liħor. Inti li qiegħed barra. Inti dejjem hekk meta titfajnejk fuq tfajla. Tidħolla kif jgħidu. All in u kollox all out.
Iwa, jena bniedem li jek tfajla tiġbidni leja u torini li vera trid dak il-bniedem. Ovvijament jena tfajna jafu għajna jafuqa. Għax ma nkunx irrid li jiġri jek li l-istess. Sewa? Jake, qabel ma tqajt miegħek ma kontx naf li żistu good boys tikka żejra fidejli bħalek. Ġieli ma ġajt f'relazzjoni qabel minħabba jinnaf. Dan id-donja u ż għandek. Kelli relazzjoni waħda jien, pero kelli ħafna dates, ma ħarġt kelli ħafna dates l-ewwel hemm ġifieri, però relazzjoni waħda kelli għax dejjem rittisni s-serjetà. Issa meta kont hemm ġew kont issemmi li you take things slow tajjeb. Fil-verità fuq barra, u issa qegħdin fuq barra. Mhux hekk, mhux hekk. They were really fast, Inti tħossok li kont slow jew fast issa? Ġor villa. Eh. Femni, fin-nofs, għax inti tittieħu l-affarijiet bil-mod, imma fl-istessin tittaġġar naqra l-affarijiet. Tifhemni, l-ewwel tibda tmissmiss lew, mbagħad tibda tmissmiss lem. Isma' Jake. Għajli. Ovvjament wara li se tararilek innifsek iktar fid-dettall mhux issa bububom tajjeb. Se tinduna li ġieli qed taffarijiet li ma missek xagħthom jew għamilt. Li ma taħseb li kienu hekk forsi kieku kellek tajt x'ma missni xatt jew għamilt, hemm xi ħaġa. Ma missni xatt li dik it-tfajla hija tiegħi fil-verità. Naħseb dak fawl kien fawl. Naret kart ma l-ewwel. Eżatt, u fil-verità mbagħad minn hemm lem isu ħabba beda jħares lejk iktar qalu dak li labis iħobb, mhux hekk? Samaraw. Insomma, Jake, jien ma naf se jiġri la darba toħroġ hemm barra issa x'inti għadek titmissu x'hekk ma nistem barra. Għadni frisk. Imma li użgur li aħna ta' stradarjali, inħobbuk għax raġel bħalek ftit baqa. U grazzi tal-li ġejt. Thank you, nħobbkom kollha. Xaqot, se titlaqx. Għandek baqsa. Inti titlaq ħajja nibqa' naqra oħra. Mur, ċaw. Żguru ma nkomplu xejn. Mur, ċaw. Jake. Għajli la. Namlu naqra horse riding. Jisa dal-lejn id-lek ejja tandi. Xlejn, ma nabil-lej biss, tisur daqlu affarijiet. Ġimma l-lejn izbaħ taw. Ejja law. L-lejn izbaħ ma natantx ta' mel-ħsija. Aj, ma dal-ponish rikba fih. Ma tantx ħada slow fejrit.